F'konsistenza mal-weda li jagħmel biex il-presidenza tiegħu isservi ta' gwida morali għal pajjiżna u tkun punt ta' għaqda nazzjonali, il-President George Vella qal li la darba konvinċa lilu nnifsu li jservi ta' president ta' dan in-nazzjon jinsab kommess bisħieħ biex jgħin lil pajjiż jimxi l qudiem. Il-President qal dan fl-ewwel laqgħa uffiċjali tiegħu mal-Prim Ministru Joseph Muscat li kien akkumpanjat mill-membri tal-Kabinett u deputati tal-Gvern fil-Palazz fil-Belt. Il-Prim Ministru awgura formalment lil President Vella l-kariga ġdida tiegħu u qallu li kien ta' unur għalih u l-Kabinett li ħadmu servew miegħu fil-passat. Qal illi ħassu ispirat mid-diskors li jagħmel il-ħamis fiċ-ċerimonja tal-ħatra u li m'għandux dubju li fil-5 snin li ġejjin b'sens ta' dedikazzjoni se jgwida lil pajjiżna fid-direzzjoni tajba. Minna tiegħu il-President George Vella qal li jinsab kommess li jaħdem biex jarli l-pajjiżna miex il-qudiem. Bil-Prim Ministru, Ministri, Segretarju Parlamentari u deputati tal-Gvern madwaru, Dr. Vella qal li lest ikunu punt ta' referenza u jsib ħin biex jitkellem magħhom għal ġid tal-pajjiż. Innota li minkejja s-sitwazzjoni ekonomika b'saħħitha li jinsab fiha pajjiżna ma jfissirx li m'hemmx bżonn bidliet l-aktar fejn jitlu drittijiet tan-nisa. Iżda qal li jemmen li b'direzzjoni ċara u għaqda dal-pajjiż jasal biex iwettaq il-bidla li għandu bżonn. Intant, aktar kmini il-President Vella ltaqa' wkoll mal-Arċisqof Charles Scicluna u mal-Isqof Awżiljarju Joseph Garja Cormi. Hemmhekk l-Arċisqof preżentalu b'mod simboliku statwa ta' San George. Matul il-laqgħa tkellmu dwar il-bżonn li f'pajjiż li qed jiżviluppa kontinwament kulħadd iħossu parti mis-soċjetà, irrispettivament min-nazzjonalità tiegħu jew reliġjon u twemmin illi ħaddan. Aktar qabel, il-President ma riżur personalment lil President Emeritu Edi Fenekadami fid-dar tiegħu f'Birkirkara. Dan wara li Dr. Fenekadami kien indispost u ma setax jattendi għaċ-ċerimonja tal-ħatra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.